نبدأ نلتقوا مع المستنى تاعنا كيف لكم كل نسا صبيح وكل نبدأ بالأول واحدة ملا الأول مستنى دنيا مرا من الزوجة وكل أم وبحال السايت الجور التيتلو تا ميسيز مالتا إتا ملحفنا شولتو دين السنة وحنا رو شيء كيف كانت من متى ربحت ميسيز مالتا سلوم الجنوطة وشين تعمل دنيا هتخلف نادين كشكيري Hello. Kemm inti sabiħa u elegani ħafna. Verament. Solbuk tuħu posto. L-ewwel siġġuwa tiegħek Nadin. Mrs. Malta, eh? U titna bil-kuruna wkoll ġieni. Mele. Eh? Ismani. Ġil tħajjert inti tieħu sejm f'xi. Mrs. Malta? Lef Mrs. Malta. Owejja. Għadni le, għaliex. Kien jgħidu li meta kont żgħir, vera, biex nuħu seb, mhux Mrs. Malta le, biex nuħu seb. Xi konkors. Xi kuntesti hekk. Anke fa stess kien jgħid insellim minn hawnhekk, ma jiena qatt jiena dejjem ngħid il-verità. Ma ħaġġel ngħid affarijiet, aħjar le, aħjar ma ngħid xejn. Aħjar ma ngħid xejn. Isma' aħjar ma ngħid xejn. Lele, għax jiena nemmen kulħadd irid jidħol f'dak li qaf jagħmel. Alright, jiġifieri jien ma jfissirx illi forsi taf xifx kollok naqa' luks. Tajjeb għal-modell, għax m'għandix modell. Naf. Għalla naqaf emmi. Għalla jgħabba t-tul naħseb. Għetta jgħida jinti, għaw, għadda minnom it-tul. Fim plele, mux jgħidda. Għalla naqbel miħak fil-fat illi kullħat jitħol f'dak li jaf jgħamil. Għalla eżempju, għalla kif ġejtaw, tħalt fil-bib ta' barra. Ekk, mux l-ewwel darba. Mela, ħanibdew ġejjata. Ħanitkellmu daqsxej ma' Nadin. Nadin, meta rbaħt Mrs. Malta, ħalli nibdew. Kif kienet li ħadsem f'dan il-konkors u sir taf li inti proprju rebbieħa? Ħana jgħidlek kienet esperjenza intens ta' vera, ġifiri ma' miġ da' kienar fuq il-stage, jo qabad nix jattak ta' xaħġa, vera l-emozjonijiet tant kienet qawwija, fis-sens mux tiegħi biss, anka tal-kontestanti l-oħrajn li kienu miegħi u kulħadd u għatiklu li jħdimna li jħed kun tixtiequ, ġifiri kienet wis qed ngħidlek eċitanti. Tajjeb. Xillew, mela t-tieni waħda għamlet ħafna affarijiet, però l-isbaħ il-wol u l-aktar importanti huwa dak ta' hom. Però Jien skoprejt li f'dak iż-żmien li twildet kien hemm film bl-Ingliż bl-isem ta' Dulcima u naħseb għalhekk semmewha. Oh, Sinjuri, Dulcima Aquilina! Emmi, madam, bewsa kbira li tolbuk tpoġġi ħdejn Mrs. Malta, tajjeb. Dulcima, kif inti? Tajba, intom tajt vinti dru. Intom zbiħ. Aħna għadna milt ħafna affarijiet imma l-irwol ta' omm naf illi jibqa' għalik xi ħaġa. Għall-qalbi wisq l-ikbar investiment, l-ikbar achievement li seta' jkolli f'ħajti. Għal Dulcima għall-film semmewk. Għax taf li fis-73. Iva, fis-73. Ekku. Fis-73 Dulcima. Kien film Ingliż. Ekku. U kien farmer u kienet tuħsibu u mbagħad spiċċat they fell in love. Love story, ċeħlew, dal-itna fiħ il-film u għek. Għax għat naħseb minnħabba fiħ. Naħseb għalli, le, jow semaw. Ima, iva, konnessjoni għawija. Jina ġobni ħafna. Jina fil-75. Jina jdila, jisima jow ġobni ħafna. Jina fil-75 twilet u fil-73 ħarit. Ekku. La jkonna li l-di ma jistax ma jkonnix li l-ohra, kif jajdu d-di u d-do. Laħalli naraw issa l-mistidna li misna rawa t-prezenta ma Dulcima, ja kura ġuża ħafna ma taqta qalba minn xej, jinn nara eżempju ċar ta' rezilienza din il-mara. U din jaħat ħlif Stefni Kirkop. Hello. Wafsa jittajjeb Stefni. Wara nofsina li tajjeb tilkom ukoll. Qatti la sew iddi u d-dollum hekk sirtu. Ejwa. Hemm espressjoni oħra bil-Malti ma mhux ħanejdilek għax tagħmel għalik. Oqgħu attent ix tajdula għax. Naħseb aħjar noqgħu attent ix tajdilna. X'tajdilna hija. X'tirrispondikom. Tirrispondikom. Għandi tendenza nkun impulsiva ftit, fim? Ok, eħe. Kollobna ta'. Sa' nsaqsukom. Mela, ħalli naw issa lill-aħħar u mhux tinqas dinjam. Modella u kienet ukoll Miss Malta ta' 13-il sen ilu. Miss World Malta. U hija dawda minn ħawa domi Miss World Malta ta' 13-il sen ilu. Ankunu ċari, tajjeb. Però llum iktar niskopru ħajjita fuq l-Instagram mhux ukoll tagħmel ħafna vlogging. Sinjuri, nagħtu merħba lil ħadd klib Chanel De Battista. Għattilkom illum, eh?
Il-ġmil fuq il-ġmil, Anna. Anna, erba nisa. Il-ġmil taħħom. Intom ġili tħaltu f'xi kontesti għax hawnhekk għandna lill-ċannel kif ukoll din. Daħlu ħafna. Qosor tiegħi taħseb li nistgħu nidħol f'xi kontest. Ma jiena jien hekk għad l-ewwel, jiena fuq itkellem. Toe shoots għall-face, face fuq toe shoots iva, kemm il-darba ħadd, imma mhux qas bista żgħar dan itlaq fuq catwalk. Għamlina daqsxej il-poża. Tawiċċek għan neħdu close up ta' dulsi ma meta tippoża bil-witch. Mela stenna, stenna. Mela stenna, ħana diħel, ħana diħel, bil Illum il-ġurnata tagħmel, tagħmel, tagħmel. Illum il-ġurnata żiedet ħaġa oħra li fiż-żmien ma kinitx. Vera, vera. Fiż-żmien ma kinux dawn. Dak inqas fil-ħel ħelu ħelu. Ċanel, kif inti? Tajba ħafna, grazzi. U intkom? Alright, alright. Rusbih għaldejja. Ċemmer, ma tistax faħħaj l-inna bis, s-sa imma l-verita u. Isma faħruna xin kella jajdu għal problem, id għasqalunna xej dawk. Le, le, Chanel, inti, aħna segwu ħafna kem fuq Facebook, kif ukoll fuq Instagram. Kur ritrat li tella u pupa pupa. Taqsam ħafna mill-ħajja tiegħek, anke mill-ħajja personali, ġifieri jiena neħu gost nara anke stories tiegħek għax ġieli meta jkollok ġurnata ħażina tajt illum guys ma tantx kelli ġurnata tajba. Kemm jista' jkun xi ħajja pożittiva, għax I don't really want to bring anyone down, ma tafx. Because we're there to show what people want to see and what they can discover, but it's important to be relatable on what one is. Għanna xe ritratti u koll ti għak ek Importanti ħafna. Il-belt minna li jgħar ritratti li jgħat t-poza ta' Chanel, il-belt. Il-belt. Le, mek mux il-belt. Le, skużani, San Ġiljan, skużani. San Ġiljan, all right. Dak San Ġiljan, għanna jgħar. Fil-locations, wahda mill-iktar ħagġa diffiċli biex issib location differenti kważi kull-jum. Għax ovvjament, Malta, it's like my stage, so... Mxek. U t-titfa kull-jum, ma t-tkun blogger. Xem xuxita. Emmek li nara unbat lil Mrs. Malta meta rebħet. Inkoronata, ux vera, tajjeb. Ux vera. Mela, ħana għaddu fuq Stef. Stefani, u dulzima, jina ġili nsegwi u koll il-program ta'kom, pero xaħġa li nishtiq insemmi għax vera dak inħsat onestament, inħsat bilkom. Tajt liġ, ħatġ taqbad fuq di. Ilu kellu program. Lelu marraj. Tal-klivic. Tal-klivic fil-fat. Stefan, u dursi ma jamlu l-program taħħom u darba kien hemm tal-espettatriċi li ċemplet dak kien. Il-komment fuq il-prular kien. Plural. Ara jieċi l-libsa, s-tien kwasi. Xej, għason, imma jendera. Tu maċċi, ma il-fuq umbat. Imma, dan għanibdew. ċemplet tal-espettatriġi u għad il-kom li għandkom wis cleavage. B'termini differenti. Jiena, onestament, meta smajt, għadħalli nara mela x'kienu libsi, għax meta smaħħat imma. U għad, vera le. Jiena meta smajt għax ta' selli tal-xaħat, jismu cleavage. Għal-bidux. Ekkat. Għax qed isemmu, hekk veru. Jiġifieri vera, onestament, u tgħid li għalfejn qed isemmi għedi għax naħseb illi qed nagħmlu dal-programm speċjalment biex nagħtu ġieħ in-nisa. U jien nara programmi barranin u vera jkunu libsin inti ma kellek xejn ħdej programmi hekk. U fl-aħħar mill-aħħar, qas li kieku kellek, x'fija ħażin? Għanejlek ara, meta tkun taħdem ix-xogħol tagħna, it's part and parcel, jiġifieri taf għax x'in tidila. Taf li tista' toġob il-ħaddieħor, tista' ma toġobx il-ħaddieħor, sekk inti għadha ħadd tħu għalik, mela da xogħol ma jorx għalik. Hawn min hu konservattiv in-nies huma differenti. U trid tirrispetta l-opinjoni ta' kulħadd. La jiena ma ħassejt li għamilt xejn ħażin. Rispettaj l-opinjoni taħħu b'għajt għaddeja. U l-istess ovvjament dun sima. U dan huwa min jagħmel ix-xogħol fil-medja, min ikollu l-fowni, noqgħodu daqsxejn iktar attenti għaliex jekk forsi ma jogħġbokx di qed twassal servizz se tagħmel program jekk ma jogħġbokx il-ħwejjeġ. Jiena b'rispett kollu lejn dik is-sinjura x'inha filmat rajtu s-saħ naqlbu suġġetta, imma jiena personalment kieku flok kont dik is-sinjura jew qed naqliblu jew ma narax mhux noqgħod jew morna ma xi borma biex inċempel exposure biex inċempel però mbagħad il-baġġej għalija però mbagħad mill-banda l-oħra grazzi għal dik is-sinjura
il-filmat mar-bajlu kol. Allora, għettifem ġveri, taħtkom promozzjoni bċej, għanna għadu nħarsu għal promozzjonijiet, ma bil-veri taħtkom promozzjoni u kol bċej. Toqot, jisu tajtu forse veru nal-ufu, kem id-dum ti-prepara, kem id-dum produzzjoni, prezentazzjoni, un-bat, il-nis jitlu f-kuntest ambigu tajt, allura, għal-minet ti-prepara, et jaraw l-affarijiet fiziċi li ma joġbu għomx, esterni, l-intelligenza tal-program jitfaq fil-ġemp. Umnalle kollok il-karattru kol. Għanza, seċa ħagġa xina ġelli kien hemm anki kummenti fuq affarijiet differenti, mhux fuq il-fik, biex aħna ma kien hemm kummenti. Li aħna l-verità. Ġieli meta kun nibsi l-istess kemm ngħidilna kemm intom ħelwi l-istess. Ma minn ngħidilhom l-istess. Però wara dik taħseb għadha l-fejja tkun ħatilbes xi ħaġa iktar. Le. Għax jiena tiġri. Tajjeb. Tajjeb? Tajjeb. Mela, proset, ok? Dika laqnija u koll, minna u ftit juħor nibdew il-lobs, għattat nix ringrazzja. Tajjeb di, ringrazzja, ok? Għandilist, ok. Tajjeb, grazzi l-Logo Graphics Science, grazzi ħafna l-team kollu ta' Our Living, għal Quickstep Parke Flooring, grazzi ħafna u koll il-Sign House, grazzi l-Brinkat Pianos, il-Gregory u il-team kollu, naf l-sinjura tijaw tkun għettala, naw nsalli għalija, grazzi l-team ta' Studio 7, għal settana u kol u għal teknika, grazzi u kol il-ProTrade, għastiġijiet, grazzi u kol il-Metros Collection, Portugues, London Dry Cleaning, grazzi u kol il-Jisk Malta, għall-Amara, grazzi u kol Atlas Insurance, nishtuq u kol ringrazzjaw l-Marble and Granite by Godwin Attar, tal-Irham kollu, We Once, għal-ħwejx ta' tfal, grazzi u kol il-Vaskas, Romano Kassar, Digital Zone, u nirringrazzja u kol l-John, rajtu ximkien għawnek, minn JJ Kiko Photography, il-li juhu retratti l-kulħat, unfakkarkom il-li retratti kolla li kun ħagġon tistawu nsibuħom fil-paġna ta' Sibtek immedjatament ċi speċjal programme kan narġu għadu għanna l-ġon nsallu għal jom u kol. Mela, ħalli morru għal reklami. Ħalli morru għal reklami, xaġa li il-taxmuna t-tilom laħi kun program bħafna nisa u għalli ħana millek xaħġa helwa, Ronald. ħana li kum xamilli. Għalikum. Donuts. ċiħlew. Għanna donuts! Għal-Fawli. Bravo. Għanna donuts! Erfawli, mela! U għanna xie krossan zar u koll. U koll. Għan qassamom nilħaq. Proset. Tajjeb. Minna u ftitiħor. Tibte ħalli tijom li. Minna u ftitiħor. Għan iddu l-loba ta' Mr. Harding nisimaw il-vuċi sabiħa tijaw mil-ġdijt u ħafna affarijiet. Ibqaw maħna. Mela. Lura maħna. Ekku. Fil-fatt, xalli nibdew dal-waqt bil-lob mal-personalitajiet. Tani ma Christian Harding għandu kanzunetta preparata li klim taħħa vera, vera partikolari. Fidej Christian Harding. What a wonderful world, għan nisimawkom. What a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. But they're really saying,
I love you, I hear babies cry, but I watch them grow, they'll learn much more than I'll ever know. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Hey, man, that is hello at night, Juana. Issa mbas maqom, ta' Chanel, Luna di. Vela, vela. Et ixxena. Et najdu, kemman dati ċħelu. Kemman dati ċħelu. Għandek ixxena. Għandek ixxena. Għandek ixxena. Għandek ixxena. Għandek ixxena. Għandek ixxena. Għandek naħli bstik ħelu, ħelu, ħelu. Ma jimpurtax, emmek, kemmek. Mil klima l-fatti, tlaqna. Għanekka, għen imbarmu, mela. Ismane, jena. Ma konċ domt daqs. Stefani, ma jien kont nisfenu koll żgħar. Mela, mela. Isma' nista' nippruvaw nagħmlu naqra waħda ta' nsejt u ma nipprova. Taf xiex ngħidilkom illi darba ġieni ritratta Ġożmar jagħtek. Jekk insibu, m'intix ħassibu. Kiftom. Ħajmu jaħbiuli, jekk insibu żgur li niġi hawnhekk u nurjulkom. Social media hija? Le, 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 konsibu, ritratt, ritratt. Il-mela ġużma kħed sabitu li, mela, ma tibżax nsibu. Ma ma tibżitom il-ritratti ta' ġużma. Ja, tekka, il-dalboru mi u xejn. Mela, Kristen Harding jall-loba tijaw din ħajdinna suġġett un bat nippersonifika ħumana. Tajjeb, tlaqna bl ewwel suġġett. Opportunità. Opportunità. Opportunità, jista dejjem nassoċjaw ukoll anke mal-mara din, mhux hekk. Taħsbu li n-nisa vantaġġjati jew żvantaġġjati f'ċertu opportunitajiet. Jiena, n-nisa dejjem jgħidu li żvantaġġjati, jiena narhom li vvantaġġjati. Jiena kemm. Tistaqsi domanda li x'għad tassoċja mal-mara. Le, nassoċja mal-mara x'dejjem isemmu l-opportunitajiet u jien naqbel ma' Ġożmar. Il-nisa narhom vantaġġjati iktar milli. Għandif li ma' osma naħseb jiena, mhux kollha l-istess. Fuq l-opportunitajiet vantaġġjati iktar in-nisa mill-irġiel qed tgħid. Iva, kien hemmhekk. Jiena. Le. U x'opportunitajiet li qed taħsbu fuq. Isma' il-ħalisa ta' wiċċa kien ferżani. Hija l-opinjoni tagħna u ma tirriflettix lebda. Nella u l-kamera sa x'għed nibża, eġi. X'opportunitajiet taħsbu? Le, qabel konna ngħidu għax mara ma jkollux opportunità. Illum jien narhom Ugwali jatta se. Naħseb li jom ugwali. Normali, ovvjament kont ix-xogħol imbagħad. Inti kif taħsibha? Ħajdi inti kif. Għax aħna biex niġu ugwali skont statistika tfadal 100 sena oħra. Ġifieri, ma nafx. Imma aħna ħabba li entertainment program ma tantx nimxu fuq statistiċi. Hawn mi. Chanel, sorry. Ma jiex inkun ġifieri f'opinjoni tiegħi opportunitajiet illum kulħadd jista' jkollu. Jekk vera trid tagħmel xi ħaġa, ħa tagħmilha. Imma mbagħad ikun hemm xogħol bħal ġebel naf qalu li hemm. Imma ikun iktar lej l-irġiel. You know, the percentage would be more male. Aha, yes, imma fil-verità ma naħsibx ta' naħseb illum l-affarijiet huma kwajt. Ċertu affarijiet naħseb illi n-nisa minħabba l-estetika tagħhom forsi jkollhom naqra naqra ta' vantaġġ fuq l-irġiel. Fix-xogħol tagħna pereżempju hekk nemmen jiena. Nadin? Eħe, f'ċertu xogħol ta' xena u hekk orrajt, imma naħseb fejn jidħol ċertu business iktar. Eżatt, naħseb li għadna naqra lura. U anke naħseb jiena kultant employers għalkemm nippruvaw noqogħdu lura. Naħseb jiena ġieli jażlu bejn mara u raġel il-min jippjegaw. Ġieli nħoss il-min. Naqbel. L-apparenza. Disemmi ta' Steffe zadda l-Italija, eh? L-apparenza, ħanibqa' fuq l-istess suġġett. Taħsbu, ħanibqa' fuq in-nisa. Taħsbu li mara tidher tajjeb tasal iktar malajr? Fej għandha tasal? L-opinjoni tiegħi hemm il-pros u l-cons tagħha. Meta mara tkun sabiħa ħafna, dak li jkun meta jħares liha jħares lejn il-fiżiku, mhux lejn l-intellettualità tal-persuna. Meta jsir, meta l-mara mbagħad taħdem biex dak li jkun jista' jafda, it takes time. Biex dak il-you have to prove yourself all the time. Meta mara tkun sabiħa.
L-apparenza memx vej tkun estetika biss, ġifieri l-apparenza u għal-mod ta' kif inti you portray yourself in front u għaw min li l-apparenza tinganna. Tejn imma l-apparenza nadin, x'taħseb? Naħseb l-apparenza tejn anke li tkun smart, fis-sens naħseb jiena bla matriz dak li kun tagħti anke impressjoni tajba tiegħek innifsek. Tajjeb, naddu għal imis. Intom ħanaddu kollox, intom u koll nisa ta' dar kollha. Kollha tagħmlu x-xogħol ta' dar mhux hekk? Kolla b'sidirna ma' s-sink tal-kċina nkunu xeħin jew ieħor. Mal-platti u koll. Anka ħanna sa. Isma' anka ħanna. Bla klif li ġimma. L-aħħar deċiżjoni. L-aħħar deċiżjoni. Issa dak hemm qed tgħidu għan-nisa. U taf kemm inħobbu n-nisa aħna, ma' vera, u din isma' ħanka ħbib tiegħi jgħidu li l-aħħar deċiżjoni l-biċċa kbira il-mara toħodha anke jekk ħajordnaw kċina. Jekk imorru jixtru sempliċiment saqqu. Inti f'relazzjoni qed tgħid. Il-mara tittieħu l-aħħar isma' hi ħankellem il-mara l-ewwel. Johan saqqa l-ewwel. Kaqblu aħħar dejjem. Ma kemm ma jkollokx ir-raġel perit jew designer. Tiegħek perit? Alright, differenti. Inti naqra kasalik. Kasalik inti. Imma f'affarijiet oħrajn xorta importanti l-opinjoni tiegħi tox tgħaddi. Dolli sema, mux jett toġob nil-ħar. Le, mux jett naħseb, peta ma tarani, jett ma toġbok xil-ħar, ġera meddi ku jett naħseb. Il-ħar skiftini? Inta fali, ekka. Naħseb. Nibda najċi għal dejmi mbaħħa. Wicċa ek. Le, xina għal. Tkretu mux jifawtu xo toħra. Tajje puħazin dejmi jinnħattom id-deċizjoni tal-li ħagġi firri għed niprofa li tħol fil-żarbun ta' minnu mizzewċ jew f'relazzjoni. Naħseb li l-ħar deċizjoni fċertu affarijiet. Toħodhom il-mara. Toħodhom il-mara. Ċertu. Ma naqbilx, ħanejlek għalfeha, xina ovvjament dak kulħadd jitkellem skont l-esperjenzi tiegħu. Jien inħobb li jekk inkun kuntenta jien il-partner tiegħi jkun kuntent. U kelli esperjenzi fejn il-partner tiegħi kien iħalli f'idejja għax kien jgħidli joġobni ħafna l-affar. Allura awtomatikament kien ikolli nieħu deċiżjoni jien. Imma ma nsib l-ebda oġġezzjoni li d-deċiżjoni joħodhaw. Jena għaddejem l-axħar, so naqbel maħħok. Ok, ma jinti fil-kastija, jek jinti toħodha deċizjoni xa? Jena skont il-sujġet, per eżempju, jek jinn nemmen li nista nejn il-situazzjoni u naf li l-partner tiegħi, per eżempju, ma jifimx fil-bedding, għal-mod ta' kelma, mux vera, ta' ma just getting it as a topic. Għazim ma jifimx fil-bedding. Pala, per eżempju, materjal, jina daw l-affarijiet, per eżempju, nħobbom ħafna, xugamani, u rridu l-affarijiet f'idejk. Mhux għax u ma jafx, imma jkunx iktar relax. Iktar. So ċertu deċiżjonijiet jisek ikollok l-opinjoni għalik fiha li tkun tgħaddi qabel minn malfejn ebda diskussjonijiet jekk qed nisew. Le, imma nismaħ ħafna, għalhekk dħalt il-konfjaġ, nisma' ħafna f'relazzjoni. Tinsejx il-mara, wa tajjeb, u ma tagħti xi karozza. U ma ta' titkellem fuq zeba. Ma dik stereotip u koll. Le, eżatt, imma ġifieri there are topics and topics. Ġak, jekk with another person, I believe you have to discuss it. Mhux hekk. Ħana ddu għal imis. Normalment. Inti Kristjan, l-affarijiet kif jaqgħu. Ħan isimgħu issa mill-aspett ieħor. Normalment is-sitwazzjoni qiegħdek mela, għandek il-mara u r-raġel, il-mara. X'taħseb fuq din? Ir-raġel, ifimni, jien naħseb kik u hekk. Imma bub daqshekk ħadd hemm imma bħala deċiżjoni tal-mara. Hija riflessjoni tal-ħajja li qed tgħix inti fiha. Le, mhux jien biss. Dik hija, le, biex nagħmlu ċara kif qal se. Dik hija ngħidu hija s-sitwazzjoni li qed jgħid. Kristjan bħalissa is-sitwazzjoni tiegħu ma tirreflettix l-opinjoni ta' ħadd ieħor, tajjeb. Il-passat mhux garantija tal-futur. Mhux biex naqbes għalih imma milli nisma' jiena anke ħbib tiegħi, alright, li huma koppji ġeralment dawk huma dik tal-affarijiet ejja. Tajtu ilu. Imma kieku. Mux aħjar imma. Mux aħjar. Għablu miak għaw. Għablu miak. Mela, naddu għalli mis l-axar wahda, naħseb l-axar wahda. Il-kċina. Il-kċina. My favorite. Kif intom fil-kċina l-ewwel nit? Tajjeb. Emmin jajt, emmin jajt, ek, emmin jajt. Il-kċina għal-mara u l-garax għal-raġel, taqblu maħħa di? Le, nħobbu l-garax u nħobbu l-odda u koll. Vera, tħobbu l-odda? Tħobba tħobba l-odda. Kajina, namel ħafna. Le, DIY. Ekkolli bżonġ nejdi li kħobbu l-odda. Tħobbu l-odda. Jena kollox jena namel id-dar, ma jinti ninżwek. Jena bajjat jena, kollox namel jena. Ġili biddiltu panċer per eżempju tal-kħobbu. Le, panċer ma milċ. Ija, un tajjar id-wifer. Most of the things. You do it.
Inti u kol? Le. Ma xissi, ma kif dem jiddur fuq? Ma namlux panċ. Ja, l-istess argument li kellna l-ewwel. Xiex. Li hu jaħzin u bad terġajtu. Mela, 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 mela. X'qabel hekk konna qed ngħidu tkunu tafu x'inhu jiġu wara l-kwinti. Taħna nippruvaw kemm jista' jkun l-eli għax divera jgħidu għax mara ma tbiddilx panċ. Stereotip. Ajja, fil-verità, ħankun onesta, jekk mhux edha waħdi hemm il-partner tiegħi miegħi. Ħankun onesta, mhux ma nħobb ħanejn imma ma nafx nagħmlu, so jekk jaf jagħmlu naqra ħjar minni. Ħajamlu, imma jekk jien naf nagħmlu ħanamlu. Ma jekk membership jagħmlu minn ġurnata, ma jekk tkun taf tagħmlu, tagħmlu, mhux ta' toqgħod ta' x'proponenti, jekk taf tagħmel oġġett tagħmlu. Ħan sasikom xi ħaġa jiena. Hekk xi ħaġa li tixtiequ tagħmlu qatt ma għamiltu. Mill-ambitu ta' xogħol, x'inhu? Xogħol, xogħol. Tgħid isma' nixtieqna mela dik imma. Inti għamilt ħafna, dur sim għamilt. Jiena nibża mill-ajruplan imma nsifer, ovvjament, bħal kulħadd. Ma dejjem xtaq tal-folja nibża, bażżani, xtaq inkun pilot. Ma hekk just because I find a thrill in it and what they see, you don't see as a passenger. No, I think it's a big responsibility. Unna ra iktar xogħol ta' raġel għal avet nitkellem fuq dawn l-affarijiet, inħossni iktar safe. Sorry to say it, imma this is isma, mela, ma nafx għalfejn hekk inħossni. Bħala bħala minn is-suq l-ajruplan. Tħossok iktar safe jekk ikun hemm raġel suq l-ajruplan. Le, naħseb għax il-mentalità jien issa jien open-minded ħafna. Dik qed is-suq ta' l-vapur. Le, le, mhux qed tifhimni. Jiena mill-ftit li nifhem u mill-esperjenza ta' ħajti. Da palma ta' jkollok tabib tal-familja, jekk kont baby dejjem rajt raġel tabib, bla ma trid hekk. So I'm very open to everything, and just what if I was a man, I think that would be a job that I would like to do. Fimtni? Mhux għax qed nipprova. Inti, Steph. Ħalli tħinni naqbel ma' Dulsi, ma' jiena dejjem xtaqt nistudja full-time. Avukati. U ma' eħem, ma' mbagħad xtaqt nispeċjalizza x'faqa. Għal-ontri xulxin. Għal-ontri ħafna perżempju liġi tal-baħar jien. Avukati. Toġobni ħafna liġi tal-baħar. Liġi tal-baħar. Marittima. Ħafna. Liġi marittima, okej. Jina, bejem, ixtaqt kiku konzer, kelli opportunità anka marine biologist, jek kafejt fejn science, biology, jek kafejt. U kif baħar? Dulzi, ma kif tħalt inti fil-fisċena tal-baħar? Fil-qosor? Ħalle, fil-qosor, għax ma kienemx marra. Bisfida ġifiri, jes. Għax ma kienemx mara li waslet sal-final, ġifri kollha kienu jippruvaw, imma mbagħad aħna kienna l-prattika li konna mmorru 6 xhur sħaħ barra minn Malta. U s-suq. Nisa ġifieri mara waħdi, Maltija waħdi. Affam. Inti mara ntaqgħid ma kellum u toġobni ħafna xi very outspoken, però you have authority issa. Inti mara bl-autorità. Jiġifieri, jekk inti għandek leadership skills, pratikament, you can do anything, because what we were saying before, skont kif tipproġetta ruħek. So you can go into a room full of men, and they would still treat you like a man, because of the way you are, like strong, fimta? Vera, ta. So take it as a compliment. Dik jew iġiba inti, jew titħu ħafuq sa' ajk ġebla kultant. Għax kulħat istambat jitħollu jgħamil dak li għamilt inti. Biex il-baħta dik għaddejt minħafna pro. Jina, u koll jimma tal-għu iġobti għajkon ta' timbiħ il-karotzi. U kienu jitlu l-irġil, kienu jitlu. Karotzi, jitlu l-karotzi. Lele, karotzi, sissa. Niftakrek, niftakrek. U kienu jitlu l-irġil, dak iżmin u kienu jajdu li nissan kellem il-sejzmen, najdu l-om, kalmuni. Jidu li l-ent ma tifimx. Konna me li li nistudja biex nkunna fl-ispekts kolla, najdu għak ma nistax nirrispondi, kienu jgħat xaħatiħor. U minn ġawa, taf kif tkun sa, u konna me minn kollox biex nirrispondi jom. Bravi, applaus lilkom u lilkom li għedin mid-dar. Illum vera aħna spettaklu professjonali ma fidu fuq qed titgħallmu. Għaliex forsi inti tisma' jien bħal dik jien bħal Dulsi ma' importanti tqum minn hemm u tagħmel dejjem il-kuraġġ u tagħmel fik innifsek, alright? Mara ta' raġel. Kulħadd. Importanti nemmu. Le donne. Fina nfusna. Mela, ħammorru għaf t-siklami, ħan ġulu għas-sajjeb. Viva le donne. Viva le donne. Viva le donne. Viva le donne. Id-dawna, id-dawna toħra, dal-wakti kienu sorprizi. Dan il-programm jidru xi prodotti kummerċjali. Ok, kif idna din, all right, you made my day. Sena xkun ħana qalura.
Alright, issa isma' wara dis-sorpriża trid taħseb xi ħaġa biex tagħmellu inti. Eżatt, trid nagħrfu nagħmel biex tu tappi taħped il-ħaġa. Inaqra. Mela, Minuma? Mela, tikkonsisti? Minumi għaloba illi tikkonsisti f'nisa popolari ta' żminijiet differenti. Jifri jistgħu jkunu ta' 80-ijiet, ta' 90-ijiet, reċenti, illi suppost ħanajdu hekk tafhom. Ma tajdu nisu ma gruppi u xek, jo gruppi. Jo gruppi, iktar minn mara wahda. Fimt, issa jista kun atturi, prezentaturi, kantanti, zeffina, avokati. Avokati. Minn kollu xanna. Jista u kun u koll karriri differenti. Għanna raw minn sejaqta. Mela, għalli nibdew minn. Minn sejibda? Chanel! Chanel, għalli kanna l-dawn. Dawn. Minuma. Bermot. Simon. Le, l-grupp x'ismu, tajdu lix? Golden Girls. The Golden Girls, dawk huma The Golden Girls. Hemmhuma sfortunatament kienet fadalu Betty White l-aħħar waħda. Betty eħe. Imma mietet ukoll. Ta' 99 sena m'iniex sejjer. Mietet ta' 99 sena. Ma ħallewna ħafna memori, aħna ġieli narawhom fil-verità. Nista' ngħid xi ħaġa, nista' ngħid ma nafx jekk ħanajt sew. Skużani. Tal-blu, tal-blu, Betty White, tiġba ħafna l-nanna ta' Chanel. Ejdula, vera. U vera. Il-nanna tija jamanda xaħja da' il-nanna tija skur. Il-nanna tija kofi, menta. Ma, eħe, vera. Em xaħġa li tfakkarni fi, ux vera. Ħafna, veru. Tajjeb, mela, għara l-Golden Girls, għamurru għal Stephanie, portat it-tlab individuali din, eh? All right. Stephanie? Desperate Housewives. Desperate Housewives, prose, tissaq tajtu għom, eh? Dawnu kol u ma mesa zbieħ, għandhom storja partikolari ħafna, aħna rajna kull sensi l-għu kol taħħom daħu, ġveri. Dik vera ma najdix jena. Għalix. Desperate, għadna naraw Desperate Housewives. Għalix. Xfija ħazi. Ma fija xie ħazi, imma U raj neħdar bċej u koll komplu next. Terġa. Dul sima għanna l-daw. No idea. Ikkalma, ikkalma. Tista' saqsina mistoqsija. Tista' saqsina mistoqsija. U niggu dawk naqra. Tafhom, tafhom. Tafhom. Għala, waħda kien toqgħod wara l-mami tiegħi. No. Il-libsa ta' u din veru ħelwa. Issa ħadik m'għandix cleavage. Ha. Imma x'xikultat ħanajdu kif inhex ta' barra ta' barra. U l-lokal il-lokal imma neqfu hemm. Okej. Kantanti. Grupp kantanti? Mhumiex kantanti biex ngħidlek huma serje televiżiva wkoll. Tajjeb hija serje televiżiva nibdet wara Desperate Housewives u hija wkoll waħda mill-producers hija wkoll Eva Longoria li kienet tagħmel parti minn Desperate Housewives ukoll. Imma għajdu x'għandhom x'jaqsmu daw fi xi fakru, kejja għajdinna naqra. Ejja. Fi xi fakru. Ifakruk xi ħadd? Kardashians. Le, mhumiex Kardashians. Le, mhumiex Kardashians. Hemm xi ħadd li jafa. Ta' quddiem. Maids. Ma nafx kien jismu. Maids. Maids imma xiex. Maids xiex. Mezzo voler. Le. Jiena m'għandix idea għall-anqas. Ma tkomx idea, ħalli ngħidu lkom it-tim. Aqta, mhumiex anġeliċi imma. Devil? Devious maids. Devious maids. Dinja sensila. Kemm tan-nofs Carmen Luna. Zoila. Ismu miegħu, eh? Devious maids, vera tajjeb. Marisol. Kollha tafu. Marisol. Ara aħna. Aħna ma konniex naraw is-series fil-verità. Jiena kont preferi film u hija ħammorru fi sensi ħammorru dik tliet sigħat. Imma dar rajnieh ukoll. Mela, għaliex. Jiena Sex and the City. Mela, ħa naraw.
Limis. Limis għal Nadine. Nadine. Minu ma daw. Ejja, daw eħe. Mela, Tina, għajdinna. Din Nicole Scherzinger. Eħe, ma minn kienet. Insejt. Ma minn kienet, bħala grupp. Pussycat Dolls. Mela, sista Dulcima, Dulcima li ma qataċ. Mela, ħammorru fuq Chanel. U għal Chanel li għanna li il-dawn. Spice Girls. Issa, mela, vera ġok faċli l-ek, Edin erba jintom, spazzik kienu ħamsa medin erba. Kif ħan assoċjaw ma daw, ejja? Mela. Mela inti bl-ahmar bil-les. Stenna. Il-karattru, tittar. Karattru. Għabel bdejna. Għala jina zgur naħseb il-Chanel ma Emma. Le, nisan jdek il-verita. Le. Me 10 years ago, Emma. Me today, Melanie. Jerry. Melanie. Melanie dik. Melanie. C u l-B. Għaxi jina jinsa ħafna sportiva, namel boxing, għan għost. So, madnix l-ema. Just... Kħat nisa qabbelom jiena biex huma. Jiena si konsajti ma daruna kolla. Mela. Għamba ta' xedna l-deċizjoni ju, mara, mill-ewel. Dulcima, ma' jgħam. Ma' jgħidu li aħna naqra minn kolla, jgħak zbaħ. Ħalli għam l-om ġozmon, naqra. Dulcima, Meleni B. Tal-ahdar, tal-libsa ħadra. Ok. Mu sporti, dik kienet. Għanna il-Stephanie għalija. Namela ma' Meleni C. Very likely, eh. Għandi l Jerry namela ma Chanel u Emma namela ma Nadine. L-unika grupp li għattilom, għabel bdejna għattilom l-unika grupp li napri Spice Girls. Veru? Issa, forsi fl-axħar nit-trasformaw kom tal-Spice Girls. Kollu xa possib li għat sibtek. All right, unistenne u naraw. Mela, għallinti għal il-Dulcima madi. Dulcima madi għanti għali. Ejja, mux Sex and the City da? Sex and the City Brozen! Ejja, kienet taf, semmitom. Mela, għamurru għal Stef u għal Stef għanna l-daw, għax ikonna naġlu. Saqsina, ejja, saqsina. Le, naf. Saqsina. Eħe, saqsina, għidinna. Dipende, l-imnija l-kien jesimum. Saqsina. Le, naf, minnuma. Ma saqsina. Marret għal-Eurovision, nistana l-ohra. Women, Beyoncé, Le, Beyoncé marret għal-Eurovision. Beyoncé għasaddetela. Le, daw, minnuma, daw. Għasaddetela, Beyoncé. Min marret għal-Eurovision, nistana l-ohra. Destiny's Child. Destiny's Child. Ed, inti l-ek blimar, faktar minnek. Aċar minnek. U għallek, marret għal-Eurovision, nistana l-ohra. Għal-Destiny. Għal-Destiny. Biex nejnu. U wi għart li Beyoncé, tarasa, għart li Beyoncé. Mela, għalik Nadine għanna li l-daw. Ta' Beverly Hills. Le, ukoll, ma le. Ix, għan indoret imma jamlu, jek ma taħħiex toħda inti. Le. Kif għamili li għardik? Il-tal-magic saw. Mela dajba. Issa ġiet il-befana. Proset, te kandu jku. Nafa li mette imma ma nistax iġi. L-unika wieħed li kont nara. Kienet tagħmel il-eħe, kien jagħmlu. Mela, ħalli tagħmilha Chanel tajjeb. Iva. Charm. Charm! Proset! Issa għandna l-aħħar waħda. L-aħħar waħda. Ħalli nagħmluha għal Christian tajjeb. Mela. Ma kif tiem, titħalluni fil-kredu. Dej, ma nix minn mhux hekk usmani. Għandna erba' nies għallhom. Żewġ nisa daw. Min huma daw? Iżon kien joqgħdu għar ommi daw. Joqgħdu għar ommok, ma nafx. Minn fejn jomok? Minn fejn jomok? Minn ħażabba. Daw ix-xajra minn għalija qegħdin fuq. Mhumiex minn ħażabba. Le. Le mhux. X'inhu? Dulcima? Xinu? Aw, xie sma dik t-sma. Li? Li, aw, it's raining men. Eħe, Iva, xie sema? Xaħġa. It's raining men. Kan taħħir inħa. Xaħġa weder. Stand by. Weder, xaħġa. Weder xiex, u ma xinu ma? Weder girls. Le, mux weder girls. Tajdu lom, xini? Mux weder girls. Iva! Weather Girls! Mela, Weather Girls! U fuq di li għazajta, għamilina wahda training men, nejja, wahda zajra, bitċa zajra. Hallelujah, it's raining.
tene. Kolla kanzunetti dedikati lin-nisa. Jiġifieri żgur b'xi mod jew ieħor xi ħadd jiddedikahilkom jew forsi tafuha, imma apparti minn hekk ukoll għandna wkoll is-sorpriżi. Jiġifieri ħajkomplu s-sorpriżi għal kull wieħed waħda minnkom. Għandna iktar nies li ġew, għandna iktar nies li ħallewna messaġġ ħelu, insomma, hemm xi ħadd ħajagħmel xi ħaġa li jixtieq jagħmel, nieqfu hawnhekk. Ningrazzjaw il-partners tagħna, grazzi ħafna lil Miracle Foods, grazzi ħafna lil Mekka Marine, Pemex Distributors Limited, The Convenience Shop, Benna, grazzi ta' Ximun Caterers li għatina l-ikel, Fweja Antonio Banderas, My Essentials.mt, JB Stores, Tallira, Calbros Bathroom Center, Hello Shanice, Shania, Sonia, Charles, grazie per l'attenzione a il programma, grazie. Chic Choice The Curtain Emporium, grazie l'Amrita Footcare and Wellness Center, Silvia Bazar, Carpisa, The Food Intolerance Test by George Gregg, Prodotti Himalaya, kif ukoll Bad Boy Cleaners, u grazie kbira ukoll il Jonathan u team kollu ta' Cool Tech Services Limited li ukollu huwa wieħed mill-main sponsors. Grazie ħafna. Mela, ħaniġu l-ura maqom, minnawnu verament ftit minuti oħra, ibqaw seguna, għaraw il-reklami, grazzi l-daw kolla u kolli ma parti minn sibtek, u ħaniġu ħankomplu s-sorprizi tagħna, il-kbira Duġej, ibqaw hemm. Mela, kifet taraw, omna bil-wiqfa, għallura. Ħaniċċa għalqu għaliex ħanilabu il-jukebox. Il-jukebox. Illum, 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 il-jukebox tagħna. All right, niżilna d-diskobol ukoll u l-jukebox tagħna llum hija kanzunetti dedikati lin-nisa. B'xi mod? Jew dedikati lin-nisa jew hemm il-kelma nisa involuta. Insomma, biex intukom naqra ħin. Mela, ħan nispjegawlkom nerġgħu kemm spjegajnilkom il-logħba, all right, importanti ħafna. Ta' eri differenti. Erż uktar lura. Tajjeb hekk, okej, ħaj jibdew ara. Aw, kompetittivi n-nisa, żguru mhux forsi. Għajdilhom xidu jagħmlu. Hawnhekk hawn kapsula isha disco ball. Mela jekk inti taħseb li ta' fil-kanzunetta tiġi. Ħanamluħna. Tiħu kapsula, pero jekk inti ma tħuġ kapsula u taqtaħħa, tkun tajtal minn ħal-kapsula. Għax u joħda, jekk inti ma tħuġ il-kapsula, ma taqtaħ l-isem li jisimma per eżempju xemx. U tajda mbagħad minn għandu l-kapsula, u jieħu l-punti. Jiġri iktar ma jkollkom kapsuli, iktar. Tajjeb. U ħanajdulkom aħna minn jgħidha l-ewwel għax aħna nkunu rajna minn ħal-kapsula l-ewwel, insomma. Tajjeb. Tlaqna l-ewwel kanzunetta. L-ewwel kanzunetta. More than a woman. More than a woman, Daima! More than a woman to me. More than a woman. More than a woman to me. Lala, ekka xekkino, għavillu kessa ġobb. Jikot nara l-ħuti, eh? Jisla t-tfaħem, eh? Jislu ma diski. Mela, dik t-tfaħem, ħanaddu għattini wahda. That's it, right? Full music. More than a woman. It's all in me. More than a woman. Le. Natural woman. La as. Oh, intom bis-serje. Mela. Sekonda. Ta' fuqa. Eġa morru l-ura, dukulom bit-ċohra. Whitney, udi. Aha. I'm every woman. I'm every woman, Taiba! It's all in me. Hey, hello, come to chat, oh. It's this kata, comedy. Hey, it's this kata, comedy. Viva Nisa Kolla. Tamal, tamal, dish. I'm every woman. It's all in me. Hey, yes, Pina, hey, go.
Bileda. Bella, how are you doing, Miss Lana? Tata wahda. J-Lo? Yes, I know it. Mama, love you, so. I'm not your mama. I'm not your mama. Hamza, Elba. Eja, ta' fatu hodewli. I'm not your mama. Mux I'm not your mama. I ain't your mama. Hudu, hudu, hudu. I ain't your mama, klekina. I'm not your mama. Xini, Chanel? I ain't your mama. I ain't your mama. Mama, yeah, mama. Klekin. Ma noddu għu l-ixtaj, bax għu għu għal-tu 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 توقفنيش لا سيادة تتوهدوها مش تايدوها يهدوها هل اليوم هيهدوها يهدونا خمسة اربع ثلاثة اثنين واحد Unstoppable, ek għandhom ikunu, pela. Dina, lija, kema n-nisa u għanki għall-irġiel. Le, jina, jina, din ismaħħa, meta mmur jgħod xi ġirja tajba. Uomini e donne. Ħan nisimgħu li jmiss, tlaqna. Zucchero. Senza una donna. Senza una donna, senza una donna, senza una donna, senza una donna. Oh, bello la vita. Wow, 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 Bella, how did you all miss? Did I remember when we used to sing? Oh, no woman, no cry! No woman, no cry! Dulcima! Dulcima! Adi sahalaw, Mella! Adi dai, mogam fintu gredo. Anda wahda step, suppose. Lele, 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 no shed, no tears. And reggae, yeah. No woman, no cry. Bella. Say I remember when we used to sing. When I say canta. In the top of the trench town. Eyya. Taft canta. Taft canta. Xanella, ndadi xoqa partikolari. Nistenne u naraw. Mela, dija fa kulħadd żgur. Tlieta, tnejn, wieħed, tlaqna. Stephanie. Oh, pretty woman propria, ma nodwila tajba, u kolla ċessi bej, pretty woman, tajba, tajba. Walking down the street, pretty woman, I couldn't help but see, pretty woman. Ma t-bisni prova, t-bisni jo. Lovely as can be, and you're lonely, just like me. Ġaja, jil wahda. Mercy. Dulsi manda tlita, ta? Hey! Hey! Pretty woman, drag over. Pretty woman, drag over. Kiema nani sasbih, Mela, halat du għalli mis, Lana. Mullura kma ta' fiex. Anna Antaliana, mullura, mullura. Raffaella, karja di. John Squillo xe, u Sabrina Salerno, kun il-serzbal. Ma fi italjani jien.
chiami? Attento che chiami? Azina, da seco, sa che cos'è menti? Balla del bicciovia. Chat le afa. O che è proprio di ne ne semawa? Siamo donne! Oltre le gambe c'è di più. Sono nella giaulle. Illum, illum, eh? Mela, ġej piax waqqa l-almaj kem nisfel. Mela, ħanaddu. All right, irranġajt. ħanaddu għal-imis. Maltija l-imis. Bella, jisima, jisima, dul-sima, dul-sima l-ewel, dul-sima l-ewel, ħamsa, erba, dul-kontra, dul-kontra, dul-sima, ħamsa, erba, lita, nejn, wieħed, zero, prova, prova. Woman. Mela, mwiex, mwiex. In a woman's heart. In a woman's heart. Nadine, inti jessi ħosem fija l-lom. Miskina Nadine. Jina ħanna walija. Ħanna mela, sissanda erba dul-sima, jett erba. Ħana d-du għalli jmiss laqna. Chanel? Lady Red! Lady Red! Lady Red! Nadine, Nadine! Ej, Nadine. Stena, zommi l-kapta. Għana idea, Nadine. Sing with me. Mela, ħanaddu, ħala, ċandi? Mela, ħedin parita, le? Chanel? Thank you. Mela, ħanaraw, mela, jekk taqta' din dul-sima, ħatirbaħ inti, all right? Imma, ħanaddu għal aħħar waħda, tlaqna. Man, I feel like a woman. Man, I feel like a woman. Crazy. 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 Chanel. Brava, rap Chanel. Crazy. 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 Lil min tixtieq tgħid grazzi tal-li sibtek u tmorru fl-imkien. Okej, lura magħna nirringrazzjakom ta' kull messaġġ li tibgħatu ma' vera nuħu gost għaliex eħe dis-sena waqt sibtek għan-nar taħlita ta' kollox hekk nitqul. Però issa li fadal ħolma. Ħolma li ssir realtà. Ħa ngħidu hekk. Mela, ħa nilqgħu magħna lil ħatħlif kejkna grazzjuża, gustuża. Tal-gdim. Tal-gdim. Ela, edat ħdej il-pjano. Nagħtu mejja bħall-Ela. Prinċipessa. Hello, Ela. All right. Kemm għandek hairstyle partikolari, dur ħalli jaraw naqra n-nies. Mhux il-mami naħseb. Sekonda, dur. Gejtano għamilu li l-dress. Le, tajjeb. Mela. Ejjen. Le, le. Ma json ma jessin. Issa najdu. Timżax, skużawna. Ma da jessa beħta l-natural. U tfal naturali ħafna. Mela. Mela, issa nispegħolom iktar tard però fuq għadi. Ela. Ela, x'sen għamlu? X'sen għamlu? Ħadd jom kaxxa kull wieħed sabiħa. Qabel nibdew il-logħba. Qabel nistartjaw, għax hekk tajt, imma nista' jgħidu. Qabel nibdew il-logħba. Għandi ftit ngħid happy birthday Nanna Mejjem. Għandek ftit. U hawnhekk qiegħda Nanna Mejjem kombinazzjoni.
ġabeta. Probabli ħalli toqtonna jekk inġu inġibu għat idir. U l-mammi għal-isli. U n-nanna ma tafx. Najdu laħedu għal-nanna. Inġibu naħazajra. Għal-nanna. Tisti ħafna, tisti ħafna, mbara, tisti ħafna. Ejja, ħajala. Happy birthday. Oh. Happy birthday to you. Uwela, ela toċa, sorry. Ela, ħajma, ela najdu, illum Merja ma kienix pjanata, pero ħanajdlek, wahda mill-lizbaħ nisa, illi tjaddi kem jaddi zmin tibqa tider l-istessa. Ġiviri, inħobbu għaw taf. Mela, umu bil-wiqfa, umu bil-wiqfa. Jkun kafe naħseb. Le, taħseb xej u tajdilhom xej. Le, mhux suppost tajdilhom xi ħadd taħseb. Qed tgħidhom xi taħseb li hemm fir-rigal. Le, le, mhux suppost. Mela. Le, ma għodu attenti jistgħu jagħmlu mkaxxi vojta se jkun tkom rigali differenti. Importanti, mela ħan nispjegalkom il-logħba. Le, ċekxikom xela. Importanti li jerbaħ, li jerbaħ min jispiċċa, jerbaħ min jispiċċa bil-kaxxa f'idu, terbu r-rigali jkun hemm fil-kaxxa. Jekk ma jkollkom xejn ma dik il-fortuna, kif tħossukom fortunata, Chanel? Jista' jkollu! Fortunata? Jista' jkollu! Ole, dulsima? Fil-ħajja fortunata żgur. Allura, inti u mela. Mela dinja logħba. All right, tkuna. Jista' jkollu! Iktar challenge. Isma'ni, ir-rigali l-kbir wieħed mir-rigali huwa lejl ġewwa Sivio Hotel għal żewġ persuni bil-kolazzjoni inklużi. U massaġġ ukoll. Jista' jkun hemm massaġġ importanti il-massaġġ. U jista kun hemm kaxxa vojta, eh? U jkun hemm te. Te, kox issew bella te, mela! U swieħa! Milli ma naħaj. Kollox ikun, naħtibdew minn ħajtibdew minn Chanel. Tixtieq xi ħadd tibiddel? Le. Dosni. Min? Inti ma. Dulsima l-imqarbin, Dulsima ma Stef. Mela! Ħalli tgħidilkom, ħalli tgħidilkom, ħalli tgħidilkom. Gow! All right, u timxu wara xulxin, importanti ngħidulkom ma tgħodux mis-suma s-siġġiet u ma tieqfux, all right? Kella tiġu skwalifikata. U toqgħodu attenti li ma toqgħodu attenti. Toqgħodu attenti li ma twettġawx. Ta' Mrs. Malta, Mrs. Malta diġà kellha inċirizajn, imma mhux hawnhekk ta' ma. Imma toqgħod attenta, ta' ġifieri tuna avvantaġġ. Nibdew mela! Xi tgħidilhom? Go! Go! Bil-mod fi dawk il-ħajjin. All right. Ħareġgħu nagħmluha malajr, ħareġgħu nagħmluha, x'kont neħab tiġu. Ħankomlu naqra. Attenti mill-idea. Ġif kemm hemm mela ħareġgħu tibdew. Ħareġgħu ma kontx ħabt il-laba di fil-parties. Ħankomlu. Erġib, erġib, erġib. Erġib, erġib da. Erġib, erġib da. Ejja minnhom, minnhom, ġiet minnhom, minnhom. Ismani, mux għax Chanel li ma miexja jessa edha. Edha fil-catwalk. Catwalk model. ċorta barra Mrs. Malta. Mrs. Malta, tista tmur bil-edha. Għan komplu nerġaw. Ejja, mela. Mela, għan komplu. Sejt leħt s-sġiet. Ajdilom. Sorry. Go! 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 Barra Stef, barra Stef, barra Stef. Jina, jina, sibtom ħajġu t-nejlu, ma leħ, ħalli, ħalli, għanek ħajġu. ħajġu għara, il-bibtana tal-mela, un bil-wiqfa, issa importanti duru sew, memx catwalk. Ma dit bezza. All right, eħe, tibza minnek, tibza minnek. Mela, ħatajdinna, ela, meta nitilqu, moħkom hemm, mux dinja situazzjoni. Mela, ħatibda Dulsima u jidduru kif dorto l-ewel, all right, dinja situazzjoni. Danu għal-finali. Il-finali bej Dulsima. Tal-loba tal-kaxxi bej Dulsima u Chanel. Naqra moment ta' suspans, daqna. It's all in me. Il-loba tal-kaxxi. Fi kulħadd jieħu gost jilgħab. Nerġgħu nispiċċaw tfal fil-verità, x'kulħadd jieħu pjaċir jerbaħ dik il-kompetizzjoni.
bħal istorji, eh? U għoddu attenti għax il-mużika tieqaf. U l-mużika waqfet! Mela, żomm il-kaxxa tiftaħiex għalissa. Poġġi, poġġi, mela, ħana raw x'kella. Ma nafx. Mela, Chanel, kieku rebħet Chanel. Kella lejl romantiku. M'hemmx ta'. Kella lejl għandha ġenerika. Ma tistax tgħid, kella lejl kollok hekk ma tħoss xejn. Inti x'kellek? Inti kellek. Waħda vojta, hemm waħda vojta. Tiegħek vojta mel inti erbaħt, inti erbaħt, erbaħt, erbaħt xi ħaġa żgur u għandek ukoll. Fil-body massage, mill-għad Ocean Beauty Spa and Academy. Ma joqodu hekk. Tajjeb, kieku rosek. Kieku refetxan li kienet mullej romantiku. Thank you very much. All right, ma importax, kun dar boħra xan, kun dar boħra. Mela, aħna. Aw, xkun ħatajt? Forsi nkellmu naqra. Lil taħħa u jirranġala. Mela, ħanfa grukom naqra. All right, tara, Ela xtaqet li lek, Mela. Ela, Ela tishtiq t-ringrazzja u koll il-mazzon ma rasil ta' għieċ taħħa. U il-mama taħħa illi ta' mela xara. U nanna ġuża tal-mammi tal-nanna Mejjen. Il-mammi tal-nanna Mejjen. Tajjef. U nselmu n-nannit kolla u l-kulħat, insomma. Elwa, wis. Hello in-nies ukoll. Mela, aħna nfakru hom għax dejjem insemmilkom ukoll. Tinsewx il-Facebook page tagħna fejn hemm ħafna rigali wkoll li jinsebu fil-Facebook page, dejjem oqgħodu attenti għaliex meta terbħu nibatulkom jew aħna messaġġ privat biex tibatulna n-numru tat-telefon tagħkom jew inkella jibatilkom l-isponsor stess. Qatt ma jkun hemm Kien hemm profil ta' Facebook li huwa fals li beda jibgħatu n-nies biex jibgħatulu xi dettalji tal-kardu jgħidulhom li rebħu fosthom kompetizzjonijiet varji ta' sibtek imma le. Aħna nibgħatulkom biss numru biex tibgħatulna numru ta' kuntattakom u tistgħu tikkompetu fil-kompetizzjonijiet kollha. Tajjeb ikkompetu fil-kompetizzjonijiet kollha li hemm fil-Facebook page u għandna wkoll SMS fejn tistgħu tibgħatu messaġġ. U t-nomina u l-xaħat, u terpo ħafna rigal u kwenna u rigal minnom. Ibat messaċ l-Ryan u Ġozmar fuq 5061-6020. Bella, grazzi l-sponsors kolla, nixi n-ringrazzjaw l-kulħat, l-kulħat uħadam minnkom u koll tal-għajnuna ta'kom, grazzi u koll l-Den John, għall-styling tana, grazzi t-mur u koll l-Ocean Beauty, grazzi l-la u l-jana li għamlu l-tok l-kulħat, grazzi u koll l-bata, għall-zrabin kolla tana, n-ringrazzjaw u koll l-Tuwako, grazzi u koll l-Antonio's Barbershop, għall-kura ta' xarna, u n-ringrazzjaw u koll l-Beauty Team, għall kura holistika tagħna kif ukoll Rosemary u grazzi wkoll tmur lil St. James Eye Clinic, grazzi wkoll lil dawn l-sponsors li bis-saħħa tagħhom ukoll xi mod jew ieħor tkun tistgħu tarawna naqra mhux ħażin. Il-ġimgħa d-dieħla għandna ħafna affarijiet fosthom oqgħodu attenti intom li ħad tkunu magħna fil-programm li ġejjin għaliex xi ċajt, xi ċajt għaddej ukoll, jiġifieri moħħkom hemm għaliex kollox possibbli jekk għallajt il-ġimgħa d-dieħla waqt sibtek. Mela x'nagħmlu? Nalqu bil-mużika ma' Kristjan u mal-girls. Il-girls. Mal-girls. Mela, l-girls għandhom għaddejjin, iktar għandhom enerġija. Fajbjati. Ewa. Wara dik il-kanzonetta iktar għandhom enerġija. Mela. Ciao il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi, ħobbukom. Ciao. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. And every single day, and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can't you see that you belong to me? And have a boy with every step you take, and every move you make, every vow you break, every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you. Every move you fake, every step you take, I'll be watching you. Oh yeah, every move you fake, every step you take, I'll be watching you. Every move you fake, every step you take, I'll be watching you.
what you need. I'll be what you need. I'll be what you need. Thank you.